Konġestjoni fit-toroq, mart, imwiet u obeżità. Dawn huma l-konsegwenzi ta' poplu li jserraħ wisq fuq il-vettura personali tiegħu biex jivvjaġġa minn post tal-ieħor, bħal Malta. Biex jiġġieled din il-mentalità l-gvern nieda proġett pilota li bih iħallas l-ispejjez kollha tal-kunsilli lokali illi jitħajru jinstallaw bicycle racks fejn wieħed jista' jipparkja ir-rota f'post sikur u b'xejn. F'konferenza tal-aħbarijiet fejn daħlu uffiċjalment għal dan il-proġett il-kunsilli lokali ta' Sabiex u ħalsafi intqalu wkoll kif mill-fond ta' 150,000 euro il-gvern lest illi jħallas nofs l-ispejjeż tal-kumpaniji privati illi jibnu showers jew faċilitajiet oħra illi jgħinu lill-impjegati imorru x-xogħol bir-rota. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna spjega kif il-mentalità li biex tivvjaġġa bil-fors trid tuża l-vettura personali qed tiswa kważi 300 miljun euro lill-ekonomija Maltija. Figuri aktar preċiżi jistmaw li t-telf ta' ħin fit-triq tul il-vjaġġi bil-karozza jiswew 200 miljun euro lill-ekonomija Maltija. L-ispiża ta' kura għal mart relatat ma' tniġġis tal-arja titla' għal 60 miljun euro fil-waqt li l-ispiża nazzjonali fuq l-obeżità tiswa ma' 36 miljun euro. Għaldaqstant Cicluna ċenna kif il-flus allokati speċifikament għal dawn inizjattivi relatati mal-użu tar-roti se jnaqsu dan it-telf, fil-waqt li wieħed li skemi simili se jkunu inklużi fil-budget li jmiss. Miegħu ingħaqad il-Ministru għall-Gvern Lokali u imbonniċi l-istqar fuq l-impenn tal-Gvern li jinċentiva l-investiment tal-kunsilli lokali u anke tal-privat, fil-waqt li ħares lejn mezzi alternattivi ta' trasport. U flimkien ma' segretarju parlamentari għal kunsilli lokali Silvio Parnis ħeġġew iktar kunsilli lokali jieħdu l-eżempju ta' ħalsafi u Sabiex u jissieħbu f'dan il-proġett pilota.